Ok, mela. Mela. Li qed imutu b'dan il-virus. Qed imutu għax ikollhom komplikazzjonijiet qed tgħidu. Issa dawk in-nies li hawn ħafna li jbatu blażma huma qegħdin ħajkunu ħafna fil-periklu ħabba dan il-virus. Għax hawn ħafna nies qed jinkwetaw u kelli ħafna nies jgħidu li biex nistaqsija din. Il-mart respiratorju, mart tal-qalb, id-diabete, dawn huma kollha fatturi tajjeb illi jistgħu jgħinu iktar biex dak li jkun ikollu komplikazzjonijiet. Per eżempju, waħda mill-affarijiet li tista' twassal għal mewt hija li meta l-pulmun ikun iffjammat mhux qed jasal biżejjed ossiġnu fit-tessuti tal-ġisem tagħna. Issa xi jagħti l-ossiġnu? Id-demm li qed idur u l-qalb li qed tħabbat biex twassal id-demm. Jekk l-ossiġnu se jkun hemm inqas għax il-pulmun huwa ffjammat, il-qalb se tħabbat iktar biex dak id-demm jasal fejn għandu jasal u jwassal l-ossiġnu. Jekk il-qalb tiġà jkollha l-problemi u se taħdem iktar, tispiċċa bisfjankament tal-qalb, bl-Ingliż ngħidu heart failure, jitrabba l-ilma fil-pulmun u dak li jkunu kollu dik il-kondizzjoni li tista' twassal għal Għaxu l-virus aħseb jidħol biex joqtol. Le, assolutament. Imma blażma. Xini? Blażma ma. Le, di ma noqgħodx għalija, irrid nitkellem. Najdilna, menu. Menu taħ nitkellem noqtlok. Jien irrid nitkellem ċara hawnhekk. Jien marrit noqtol lil ħadd u ħan irreplikadi, jien marrit noqtol lil ħadd. Anzi, jien nidħol ġol bniedem, ninfettaħ biex imbagħad nirreplika, nimmultiplika u nirreplika surat Zoppardi. Jiena mbagħad inġalek tatas, inqabdek id-deni, inqabdek is-sola, u mbagħad dak iċ-ċuċ li jkun ma' ġembek nidħol ġovieħ surat Zoppardi. U mhux ovvja li ma jaqbillix li l-bniedem imut, kieku kif ħan nimmultiplika jien. U di tal-folla, di x'inhi di tal-folla. Teliminaw il-folla. Min hu marid bis-sola jew għandu rieħ. Ma jmux fil-folla u l-folla tibqa'. Mela tneħħu l-karnival u tneħħu l-arċilla, jiena hemmhekk nieħu ħafna gost